il-sentini l-stadium f'taqali Robert Buzuttir fl-imkien ma l-kameraman Philip Gatt minn Xandira Life il-kanal ta' YouTube joffrilkom l-aqwa sport lokali live streaming nil-aqom għal din il-partita partit s-sema top of the table clash mill-Elizabeth National Amateur League bejn Zabbar St. Patrick u Senglea Athletic. Hija partita wkoll li nistgħu ngħidula storika minħabba l-fatt li qed tintwera b'mod dirett għalikom illi ma stajtux tattendu għal din il-partita fil-Stadium Centenario ovvjament kienet mistennija u hekk ġara fil-fatt u kif tistgħu tisimgħu anke fl-isfond għandna numru sabiħ ta' partitarji miż-żewġ naħat illi fil-verità ġew hawnhekk sabiex jagħtu s-sosten, is-sosten neċessarju lil Benjamin tagħhom kif tistgħu taraw proprju nkwadrati bħalissa il-partitarji ta' Zabbar bil-bnadar li naturalment ukoll irridu ngħidu il-din iżejnu proprju dan il- stands tan-naħa tal-lemin tagħna fejn nikkummentaw din il-partita fuq in-naħa l-oħra it-tim ta' Sangre Athletic. Illi wkoll se nkunu qegħdin nisimgħu ħafna dwaru tim ieħor tajjeb. L-ewwel żewġ timijiet fil-klassifika fil-fatt jekk inħarsu lejn il-klassifika tal-Elizabeth National Amateur League Group A. Zabbar Southsiders għandhom 24 punt wara 8 lobiet, rebħu 8 li huma punti massimi, skurjaw 25 gow qalgħu biss 3. Fuq in-naħa l-oħra Sangria żewġ punti warajhom minn 9 partiti. 7 rebħiet, draw, telfa, 22 gow favur, 3 kontra. Kollox tas biex tibda din il-partita, naralkom informazzjoni taż-żewġ timijiet nibdew minn dik ta' Zabballi se jilabu. Jonathan Greg Bella Stembat, Cal Magro, David Oliveira Souza, Shalon Diacono, Andre Joe Camilleri, Nick Borch, Jean-Claude Gallia, Francesco Guzman, Dion Fava, Kyle Tanti u Kenneth Aquilina. Fu il-bank ta' sostituti a disposizjoni ta' Mark Miller għanna lil Liam Lagana, Miguel Attart, Luis Nessor Silva, Tristan Duncan, Clayton Camilleri, Adrian Bonavia, Rowad Ben Hamed, Miguel Gallia u Alejandro Brincati. Rispondu it-tim ta' Sangria mexi minn Edgar De Gabriele li Edgar De Gabriele daħħa l-ewwel 11 tiegħu ma' Carmelo Caruana, Nicolas Gauci, Christian Joseph De Gabriele, Ryan Sammut, Wayne Borch, Kate Vella, Christian Sammut, Isaac Mikallef, Sebastian Perdomo, Kane Bonello u Stephen Mejla. Fu il-bank ta' sostituti Russell Dimek, James De Gabriele, Amir Amhamed, Matteo Desira Buttigieċ, Timothy Thomas, Liam Gauci, Neil Grek, John Paul Gialanze u Ali Shaban Chik. Il-referita din il-partitu wa Slobodan Petrovic, mejjun minn Duncan Spencer u James Muscat. Il-partita tajba l-kulħat nilkom illi għedin tassistu għal din il-partita mod live streaming fuq l-internet fuq il-kanal ta' YouTube Xandira Live. Kif għedna laqwa minn dawk il huma attivitajiet sportivi illi xandru b'mod live ovvjament diversi wkoll features interessanti fosthom anki se nkollu naraw il-slow motion il-aqwa azzjonijiet ta' l-ewwel taqsima l-aqwa azzjonijiet ta' t-tieni taqsima insomma se tkun partita li għal Sengrejani għaż-żabbarin li qegħdin jarawna minn x'imkien minn fuq il-mobile jew inkellhom minn fuq il-computer jew minn fuq it-television għal dawk ukoll li forsi huwa dilettanti tal-futbol Malti qegħdin jassistu għal din il-partita li mistennija tkun waħda fermu ferm interessanti huma proprju Senglea permezz tal-goalkeeper Carmelo Caruana jisfa' l-ballun il fuq huma iżda Zabbar fil-possess tal-ballun kif għedna 100% rekord skurjaw jew aħjar rebħu l-partiti kollha li labu 8 lobiet 8 rebħiet għaż-Zabbarin illi forsi dak li m'għamlux is-sena l-oħra meta iddisappuntaw f'xi momenti ma rnexxilhomx jaslu għal
promozzjoni li tant xtaqu rebħu la Mitchell Cup, rebħu ukoll unuri ieħor iżda ma rnexxilhomx jieħdu il-promozzjoni din is-sena il-President Kevin Deguara flimkien ukoll ma l-istaff tekniku tiegħu qegħdin jaħdmu qatih l-istess bħal meta jagħmel il-President Neil Carter illi wkoll bena skwadra ferm b'saħħitha biex ikun hemm ukoll il-promozzjoni. Rridu ngħidu wkoll li rajtilkom il-klassifika tal-ewwel tnejn żabbar jinsabu berba 20 punt, żewġ punti warahom m'hemmx biss Sengreas Danki Imġar. Imġar li għandhom 22 punt u wara ir-riżultati li kellhom propju fit-tmien din il-ġimgħa hekk kif rebħu lil Berżabbuġa St. Peter's 2-1 bekk issa jinsabu propju viċin il-team jew aħjar ras imbras Sengrea u fuq kollox viċin żabbar u allura mistenni żgurmux forsi illi ikun hemm staġun eċċezzjonali, gruppali u wieħed ferm interessanti. Però statistika u hekk ngħidilkom aktar tard nitlu fil-qalba ta' din il-partita. Jipprova l-azzjoni kienet akwelina jiġi mwaqqaf trowen huwa għal Sengre Athletic. Huwa il-plejer Aaron Andre Joe Kutajjar, wieħed mill-aqwa plejers li għandhom żabbar skurja numru sabiħ ta' goals u nistgħu ngħidu hekk qed ikun protagonist. Fil-fatt huwa top scorer tal-kampjonat b'9 goals. Hemm ukoll David Oliveira Souza tal-istess żabbar b'6 goals. Wieħed mill-aqwa scorers ta' Sengrea huwa Sebastian Perdomo b'6 goals. Jipprovaw dwell bejnietom Andre Joe Kutajjar u l-plejer bil numru 21 Isaac Mikallef. Daqgħa ta' rasi għadik ta' Kalmagro għal żabbar. Jipprova jieħu l-ballun Sebastian Perdomo. Passat ukoll fil-kampjonat Premier ma' Santa Lucia. Il-President Neil Carter u d-dirigenti tiegħu xtraw dan il-plejer li qed jiswihom qatih. Jiġi fawljat hemmhekk il-plejer bin-numru 18 ta' Sengrea Athletic Kid Vella. Imur viċin l-azzjoni Slobodan Petrovic. Jibqa' mal-art il-plejer Vella. Naraw jekk ikollux jiġi wkoll qed lesti il-staff mediku ta' l-isla iżda b'xi mod jirkupraw għat-trow minn għal żabbar. Jipprova jieħu l-ballun David Oliveira Souza jiġi mwaqqaf u għandna propju corner għal żabbar. Ballun li jibqa f'saqajn il-plejers ta' żabbar jipprovaw il-cross, attenzjoni xi mod id-difiża ta' Sengrea jirnexxilha tirribatti. Issa affar ir-referi Petrovic u jidher li kien hemm ukoll segnazzjoni ta' faul favur Sengrea. U allura tieqa fl-azzjoni.
نسحبو فلوال كيف هدنا راو وكل انكوادراتورا نسحبو في السبع منوطة تدين البارتيتا فين مستنية اللي وكل كالكم تشانس تراو انكي ال preview taħħa fuq il-paġna tiegħi l-mixja sar-rebħa fejn tkellmu kemm il-President Neil Carter tal-Isla kif ukoll il-President tas-sabar Kevin DeGuara hija partita li tista' tagħti indikazzjoni jekk żabbar ikomplux għaddejjin bil-sensiela tar-rebħ mill-banda l-oħra Sengli għandhom bżonn rebħa. Sengli li jridu ngħidu illi fil-fatt għandhom loba iktar minn żabbar u allura jekk proprju żabbar jirbu din il-partita ikunu għedu hekk in pole position kif jgħidu biex ukoll jiksbu il-promozzjoni. Sensiela ta' tentativi, daqqa ta' ras propju ta' magro, jipruvaw joħorġu Sengleja. Trowin għal Zabbal, l-lum edin jilabu biflokkiet bojot, u Dion Fava. Jitfall fuq jipruvaw joħorġu Sengleja daqqa ta' ras tal-player Karl Magro u trowin għal Sengli Athletic. Huwa Isaac Mikallef jaddi lejn Wayne Borch, joħorġu Zabbar permezz ta' Nick Borch. Dan huwa l-kampjonat Izibet Amateur, National Amateur League Gruppa li qed jiżvolġi f'wet ferm interessanti wkoll. Minkejn nsabu fuq livell amateur, il-livell huwa wet verament sajjeb. Diversi Maltin ukoll li għandhom potenzjal. U importanti li unisħaq ħafna fuqha li anki din id-diviżjoni tingħata importanza mill-medja lokali. Hija importanti semgħu wkoll li dawn huma plejers li qegħdin jilgħabu staġun ġimgħa wara ġimgħa. Bis-sagrifiċċji kollha meħtieġa l-ħinijiet tax-xogħol li ovvjament jiġu wieġbu onorati flimkien ukoll mal-sessjoni ta' taħriġ. Però il-qalb li għandhom dawn il-plejers hija waħda ferm kbira. Jippruvaw joħorġu Zabbar, jiġi fawlet il-plejer ta' Zabbar, fawlu huwa proprju għalihom. Il-goalkeeper huwa Jonathan Grek. Grek il-fuq. Prova imexxi għal Zabbar Kenneth Aquilina. Minkejn li ninsabu għaddejjin f'nofs tazza tad-dinja. Diversi minn dawk li huma partitarji ġew jassistu għal din il-partita. Qegħdin naraw fost l-oħrajn qed ninnota l-inqas qegħdin naraw il-preżenza qawwija ta' nursery minn naħa ta' Zabbar l-istess bħalma wkoll.
Em, fuqnaħa l-oħra minnaħa ta' Sengre, kif bħalissa jiena tal-karta s-safra, il-pleb il-numru 21 ta' Zabbar Francesco Guzman, illi jdabbar s-safra, mi referi Slobodan Petrovic. Il-fatt jidher illi l-istess plejer illi twaqqa kien l-istess plejer li waqqa l-plejer ieħor aktar qabel meta l-azzjoni kienet wieqfa. Bottaw risposta miż-żewġ naħa tal-kemm mhijiex bottaw risposta daqshekk sabiħa. Waqqa wieħed ieħor, l-ieħor waqqgħu. U l-lob jinsab wieqaf 12-il minuta lob mill-bidu ta' din il-partita. Xejn b'xejn l-iskor mela nissenjalaw li Francesco Guzman jirċievi il-karta s-safra mir-referita l-partita Slobodan Petrovic. Għandna dan il-fawl favur Sengre Athletic. Sengre Athletic li niftakruhom fil-kampjonat Premier ftit ta' snin ilu. Ovvjament kellhom relegazzjoni għaċ-challenge u mad eventualment anki għal l-Amicellik, però issa determinati it-tim il-Kottonera li jerġgħu jitilgħu fil-post li verament jixirqilhom. L-istess palm ovvjament qed jagħmlu Zabbar. Fawla lihom. Jiena tal-fawl. Prova daqqa tara Oliveira Souza. Kompli meċi l-ballun Kenny Taqwelina. Se tkun lob ovvjament fej Zabbar jippruvaw jiddettaw il-lob u Sengrea li se jippruvaw joħorġu b'kontrattakki. Ovvjament wedi sta jara kif il-pleb il-numru 17 ta' Sengrea. Sebastian Perdomo qed ikun massess sew mill-players ta' Zabbar. Nintrabu streamjati live fuq il-kanal ta' YouTube Xandira Live. U kollox anki il-link ixxerjata fil-paġni ta' Facebook ewlenin Football in Malta, Malta Football Speculations, il-mixja sar rebħa u anki National Amateur League Facebook page uffiċjali wkoll li tagħti aktar coverage ukoll dwar dak li jkun qed jiġri kull nhar terba fuq il-paġna tiegħi l-mixja tanzi kull nhar ta' ħamis fuq il-paġna tiegħi il-mixja sar rebħa ikun hemm il-programm il-futbol f'qalbna kollu dedikat lil kampjonat National Amateur League sponsorjat minn Easybet, l-uniku programm nistgħu ngħidu hekk f'Malta li jagħti dak li huma goals li jkun ovvjament u anki kummenti għandu x'jaqsam in-National Amateur League huwa fawl għal Zabbar se nagħtam il-goalkeeper Jonathan Grech. Huwa corner. L-isfar li qed jiddomina xi ftit, ovvjament in-naħa tax-xellug hemm l-isfar u l-aħmar, u n-naħa l-oħra l-isfar u l-iswed. Interessanti dan il-fattur. Sal-tant, corner, jienata, daqqa ta' ras, ballun li jispiċċa wkoll, maqluħ minn fuq il-linja. Fost ukoll batti bekki li jinqala wara fawl li jirċievi il-plejer ta' Sengrea. Prejb il-numru 8 li qala minn fuq il-linja. Eżattament, nerġgħu naraw.
Ma goalkeeper mellu, po kien proprio l-player bil-numru 8. Ryan Sammut illi għal l-ballum fuq il-linja. Ripetizzjoni tider ċara illi hemm id-daqqa ta' ras provo Oliveira Souza. Goalkeeper Carmelo Caruana li kien mellu po kien provvidenzjal hemmhekk. Proprio Ryan Sammut illi evita milli jidħol il-ballun, Ryan Sammut li b'ximot jirkupra u għalhekk il-logħba tista' tkompli. Issa żgulli ma' id-disappuntaġġ l-istennija li kellna minħabba li proprju rajna loba sabiħa rridu ngħidu. 18 minuta jiġi ffawljat hemmhekk. Player ta' Sangria u lid-darba staff mediku ta' Sangria wkoll imur jara xi ġralu l-plejer li jidher li rkupra kien proprju l-plejer Kane Bonello. Fawla Sangria. Propju minn nofs il-ground. Sangria li ġejjin minn telfa sorpriża rridu ngħidu kontra Ormi bl-iskor ta' web xejn dak il-gowl ta' Alexander Nilsson li ta' l-ewwel telfa lil Sangria. Sabal minnaħa taħħom kellom mixa pozittiva sissa fil-kampjonat rebħu tnej bxej l-Birżebbuġa u anki fit-trofi avvanzaw rebħa ta' erba bxej kontra Luxol, Luxol St. Andrews. Xida kemm il-potenzjal ta' Zabbar huwa wieħed enormi. Jiena tal-ballum bħala fair play lura lejn il-goalkeeper Jonathan Grech. Fil-fatt Sangria imissom jilabu wkoll logħba minn dan il-kampjonat oħra jibsa fi 17 ta' Diċembru kontra Imġar United. Head to head nistgħu ngħidu la hekk, logħba li se tintlaq fil-Luxol Stadium mhux nhar is-Sibt li ġej iżda sibt ieħor. Logħba oħra diffiċli qed timm il-isla u allura żewġ provi importanti qed timm il-Kottonera jekk irid verament jibqa' jisfida għall-promozzjoni. Jidher jista' ikun bounce ball fejn din id-darba Andre Ġowku tajjar jagħti l-ballun bot sportivament lil goalkeeper Carmelo Caruana ta' Sangria. Ballun il fuq. Imexxu propju Zabbar permezz ta' Andre Ġowku tajjar. Jgħaddi ter dan il-plejer, jitfa' l-ballun il fuq. Fejn prova jsib il-David Oliveira Souza. Miegħu. Hemm Kate Vella li ma jafdax jitfa' il-ballun f'corner corner favur Zabbar li ovvjament din jafsu għal gow tal-vantaġġ.
كورنر آل زبار. سينتا من نيك بورش. ينات الكورنر مدور ويسكور يو زبار. زبار يمرو في الفانتاج. بروبيو في 22 منوتا. أكسيوني تا كورنر تا نيك بورش. ويسكور يو زبار. يمرو يفيقو قدام البارتي تالي تاعهم. وزبار يمرو من فوق. يسكوريا ديون فافا الكابتن يبوجي لل زبار من فوق زبار ويهات سنجريا شي غوتا ديون فافا ريبتيزيوني اللي سنكون وقتنا نراو تدان الجول المتا كيف انتيشيبا للديفنسوري ديون فافا يعملوا السكور ويهب شين ديون فافا يبوجي للزبار في الفانتاج فلاتا 27 سنة فافا إن شلو يسكوريا الجو تاع الفانتاج ونو بس تكون السا الرياكسيون تاع سانجليا لوبا من الزباك كيف انتيشيباينا بالبريفيو بكلش تاع داك اللي كان سير يجري لوبا فين السا ردو نراو للسانجليا الريفليكا تاعهم يبروفا ستيفن ميدا تروين هو اليوم سانجليا اتلتيك probabilment se jmorru għal throw-in fit-tul ta' Keith Vella. Throw-in li jenata. L-istess Dion Fava li jikleri pro ġo jkunu Sengria naraw dan il-cross u hemmhekk jilqataja fil-goalkeeper ta' Zabbar St. Patrick Jonathan Gregg. Wieħed u 30 sena dan il-goalkeeper. Possessant Calmagro. Calmagro l fuq. Prova jsib il-David Oliveira Souza. Iġi mwaqqaf lebda segnalazzjoni mir-referi Slobodan Petrovic jerġgħu jkunu Sengleja fil-pussess tal-ballun twilwis iżda għal Wayne Borch. Throw-in huwa għal Zabbar. Huma Sengra fil-possess tal-ballun. Huwa Sebastian Perdomo. Jipprova jgħaddi. Idur cross. Naraw jekk jirnexxilhomx. Ma jafdax. Jean-Claude Galli huwa corner għal Sengra. Kien cross insidjus jistgħu ngħidu l-wek. Rajna wkoll ir-repetizzjoni. Corner għal Sengra Athletic. Ninsabu fis 26 minuta mill-bidu ta' din il-partita. Zabbar wieħed Sengleja xej gow ta' Dion Fava. Fit 22 minuta ta' din il-partita. Corner li jingħata imdawwar daqgħa ta' ras ta' David Oliveira Souza. U corner ieħor illi ser jingħata għal darba oħra favur Sengleja. Jingħata fil-qasir. Perdomo, cross.
Balloni spiċċa barra. U allura huwa sempliċement goal kick għal Zabbar St. Patrick. Jekk intikom ukoll il-klassifika bħalissa f'għandu x'jaqsam il-kampjonat gruppa tan-National Amateur League Izibet Amateur League. Zabbar għandhom 24 punt, imġarru Sengri għat 22, Kalkara 17, Birżebbuġa 13, Ormi 12, Xajra 11, Santa Venera 10, Melliħa u Pembroke 6, Taġbix Minar lebda punt. Attenzjoni għal Andre Ġowku Tajjar, Joroċ Carmelo Caruana, Marlon Spiċċa f'Corner. Corner ovvjament għal Zabbar St. Patrick. Corner li sejnata. L-arja difiża minn Sengri hija ovvjament iffullata. Jgħodu attenti biex din id-darba ma jerġgħux jaqilgħu gowl minn set piece. 28 minuta l-op. Corner li jingħata. Lebda jesitu ballu li jispiċċa barra. Klassifika tal-kampjonat Grupp B tan l-Izibet National Amateur League. Naraw li msida għandhom 20 punt, Gargur u Rabat 17, St. George 16, Luqa 15, Kirkop 14, Aša 10, Siġġiewi 8, Dingli u Imdina Knights 4 punti. Kif tista' jara msida li wkoll qed ikunu ferm tajbin. Imsida rrabħu lil Siġġiewi propju biskor ta' tnejn b'xejn fl-aħħar partita li kellhom. F'aktar riżultati li kellna wkoll fit-tmiem din il-ġimgħa kellna rrabħa ta' Kirkop ta' b'xejn fuq Dingli. U xajra tornado sir punt li tabu jħed l-Imdina Knights. Sengreja fil-possess tal-ballun. Permess ta' Isaac Mikallef. Cross. Xiftit twil, iżder kupra u Sengleja. Zabbar permezz ta' Andre Ġowku Tajjar. Provajt fal-ballun il-fuq, fejn hemm propju David Oliveira Souza, trowin għal Zabbar. Andre Ġowku Tajjar li jħalli il-ballun lil Siħbu Kalmagro. Ġifawjat Souza. Lebda senjerazzjoni mir referi. Azzjoni hemmhekk tajba ta' Sengleja li qegħdin jippruvaw jirreplikaw. Zabbar permezz ta' Shallon Diakono. David Oliveira Souza jipprova jgħaddi. Jiġi mwaqqaf il-plejer ta' Sengleja u kornera Zabbar. Thank you.
corner li sejnata minn Kenneth Aquarina. Jiena tal-corner. Nafx hekk inxemm xi devjazzjoni le huwa sempliċement goal kick għal Senglija. Għadna miftit okkazzjoniet li ovvjament il-kampjonat tal-amateurs jintlaq hawnhekk fis-Centenary Stadium. Normalment il-logħob isiru fil-grounds ta' Sirens u anke ta' Luxol. Isiru l-logħob hawnhekk ma jgħidux li ma jsirux. Tal-maġġor parti tal-logħbiet jintlagħbu hawnhekk. Hemm hemm anke l-logħob fil-Victor Tedesco Stadium fil-Hamrun. Balon il-fuq, daqqa ta' ras, jiprofa plebe numru 30 ta' Senglija Stephen Mejla. Jiġi imwaqqaf, mod irregolari, plejer ta' Zabbar. Jibqa' mal-art, propju Mejla. Tant il-player defensur ta' Senglija Ryan Sammut jgħid jgħid il-players tiegħu biex ikunu moħħhom hemm ovvjament huwa player li bħala defensur jgħid jagħti istruzzjonijiet anke lisħabu tan-nofs il-ground bħalissa huwa David Oliveira Souza Zabbar jipprova jgħaddi cross ta' Diakono joħorġu Sengri għal ftit, Zabbar permezz ta' Karl Magro. Magro jgħaddi lejn Andre Ġew Kutajjar. Cross. Xi mod id-difiża ta' Sengri jinaxxiela. Tirribatti però ma jkunx temek Christian De Gabriele biex għalhekk il-ballun jispiċċa fi throw-in. Throw-in għal Zabbar St. Patrick. Lijom, fawla l-Sengri Athletic. Però mu mi xedin ikunu da sekk preċizi timmi l-Isla u timmi l-asti ta' Jonathan Grech
Zaballi forse għandhom dik il-konfidenza għalfatt li għandhom loba inqas il-fatt li qegħdin fl-ewwel post, punti massimi minn tmien lobiet, din tista' tkun possibilment id-disa' rebħa staġjonali, joħroġ Carmelo Caruana fuq Andre Joe Kutajjar. Jitfa' l-ballun il fuq il-goalkeeper Caruana. Jaxxur jwaqqaf tep il-pallun Wayne Borch li meta ġie biex jikkuntrasta lil-Francesco Guzman jiffaw li għallura fawl huwa Zabbar St. Patrick. Kif bħalissa naġġornawkom ukoll dak li qed jiġri fit-tazza tad-dinja tal-qatar, il-partita bejn il-Ġappun u l-Kroazja spiċċat wieħed b'wieħed sad-90 minuta sal-120 minuta, jiġifieri sal-extra time, l-iskor kien dak ta' wieħed bejn bħalissa qed jingħataw il-penalties fejn wara l-ewwel penalty fallew Ġappun skurjaw Kroazja aktar tard ukoll naġġornawkom. Min ser ikun it-tim illi jikkwalifika għall-kwarti tal-finali ta' din il-kompetizzjoni tat-tazza tad-dinja li naturalment irridu ngħidu ħabtet fi żmien mhux tas-soltu meta normalment kampjonati sports ieħor kollox għaddej f'nofs dan kollu din it-tazza tad-dinja li l-opinjoni ili li qed taw nibqa' ngħidha qatt ma kienet posta l-issir f'Novembru u Diċembru. Li b'xi mod jeffettwa anki il-kampjonati Maltin għax l-attendenza ma tkunx dik meħtieġa għalkemm illum irridu ngħidu illi jikkonkorrew kemm iż-Żabbarin u kemm is-Sengljani. U allura żgur illi it-tnejn li huma kienu qegħdin jistennew din il-partita għal dawn l-aħħar ġimgħat. Stennija kbira tal-lum it-tnejn 6 mix-xahar ta' Diċembru. Iżhom il-kontroll tas-sitwazzjoni Jean-Claude Galli għal Żabbar. Jikklerja l-ballun throw-in huwa għal Senglea. Bħalissa plejer mal-art. Sa dan it-tant eja nerġgħu naraw il-gow flimkien. Kien korner li jingħata u d-daqqa ta' ras ta' Dion Fava tispiċċa fix-xibka. S'issa huwa dak il-gow li jifret il-dawn iż-żewġ timijiet gow li jiġi skurjat fi 22 minuta. L-op li ser ikun qed ikompli 40 minuta l-op. Ma Senglea li jarġaw jibdew, pero jatu l-ballum mod sportiv lill-players ta' Żabbar.
U l-Kroazja għaddew għal-kwarti tal-finali wara rebħu lill-Ġappun 3-1 fil-loti tal-penaltis partita mill-fażi tal-aħħar 16 illi tintem kif il-lejla l-Brażil jilagħbu kontra il-Korea tisfellu bħal tibda sija u kwart oħra. Hawnhekk sa dan it-tant ninsabu fil-42 minuta l-iskor huwa dak ta' wieħed b'xejn. Favur Zabbar. Trominal Sengler jipruvaw għall-inqas iġibu l-iskon indas dawn il-minuti li fadal ta' din l-ewwel taqsima trowin fit-tul b'ħassoltu ta' Kid Vella jingħata ta' ras. Xallon Diakono jipprova joħroġ inexxielu il-veloċità ta' David Oliveira Souza jaqbad il-ballum għall-linja xelugija tal-ground. Jiġi mwaqqaf trowin għal Zabbar. Zabbar li sartu dan it-throw-in permezz ta' Jean-Claude Gallia. Cross. Andra ġew Kutajjar jipprova mbagħad ikun dan ix-xutt. Ta' Nick Borch jipprotestaw għall-corner Zabbar, corner li però ma jingħatax. L-ebda segnalazzjoni mill-assistant referee Duncan Spencer. Huwa sempliċement goal kick favur Zabbar favur Sengri Athletic. Minuta għal tmiem din l-ewwel taqsima u kemm se jingħata ħin mod iżgħed bir-referi qabel tmiem l-ewwel taqsima. Jipprova d-direzzjoni ta' David Oliveira Souza. Pallun il fuq. Ġiri hemmhekk ta' Neil Grech li daħal jilgħab f'din l-ewwel taqsima. Pallun il fuq ma jafdax. Il-plejer ta' Zabbar throw-in huwa Sengleja. Tlet minuti ta' ħin mod iżgħed bir-referi qabel tmiem l-ewwel taqsima. Jingħata. Joħroġ David Oliveira Souza letteralment jarmi l-ballun il fuq f'direzzjoni ta' goalkeeper Carmelo Caruana l-veloċità ta' Andre Ġew Kutajjar, però Carmelo Caruana jikklerja daqta ta' ras tal- player Dion Fava, l-awtur tal-uniku gow sissa f'din il-partita. Wa Shannon Diakono. Attenzjoni hemmhekk għal Zabbar. Jisra l-ballum mod verament tajjeb. Player ta' l-Isla. Zatan player mal-art.
tant ebbe l'enejdu li il-player li ġi sostituit kien Sebastian Perdomo minn Flock Neil Grek, sostituzzjoni sforzata għal coach Edgar De Gabriele, tilef pedina importanti e Perdomo li weġġa f'dik iċ-ċirkostanza u allura ma setax ikompli l-lob kollox fidel il-goalkeeper ta' Sengri Athletic, Carmelo Caruana. Ballon il-fuq. Goalkeeper Jonathan Grek. Prova daqqa ta' ras Oliveira Souza. Tispiċċa l-ewwel taqsima ta' dan il-konfront. Tifakkarkom, Zabar tirpu l-Sengra bl-iskor ta' wieħed xejn gowl skurjat minn Dion Fava fi 23 minuta. Inħallikom biex taraw l-aqwa azzjonijiet ta' din il-taqsima. Aħna nkunu magħkom fil-bidu ta' tieni taqsima.
Għadda boħra maħkom mill-Sandina l-Stadium f'Taqali. Eżista l-spettaturi u segwaċi tal-paġna Xandira Life. Flimkien mal-kameraman Philip Gatt nilqakom għal din it-tieni taqsima tal-partita mill-Elizabeth National Amateur League bejn Zabbar St. Patrick u Sangley Athletic. Skor ta' 1-0 favur Zabbar. Il-gowl uniku ġie skurjat minn Dion Fava wara 23 minuta l-op. Ninsabu live streaming fuq il-paġna jew aħjar fuq il-kanal ta' YouTube Xandira Live. Mod esklusiv ukoll qed intukom il- din il-partita. Naw se tkun ir-reazzjoni ta' Sangley hemmhekk. Xi mod il-difiża ta' Zabbar Tiklerja. Jiġi fawljat u jidher li ser ikollna karta safra għal plejer ta' Sangley. Fawli li jenata minn Dion Fava jiprofa Souza iżda il-difiża ta' Sangley b'xi mod tikkontrolla. Sangleja li jipruvaw jiddefendu b'xi mod jirnexxielhom. Sissa sostituzzjoni waħda sfurzata hekk kif daħal jilab Neil Grech minn flok Sebastian Berdomo għal Sangleja. Balloni spiċċa faul, żewġ plejers ta' Sangley mal-art. Karti sofor kenna il-Francesco Guzman li jingħata l-karta safra għal Zabbar. Żagħżugħ interessanti wkoll li jinsafu il-bank ta' sostituti għal Sangley huwa Xaban Chick Ali li huwa player Zazu li kull meta daħal dejjem tal-kontribut tiegħu u anki kellu ċansi skurja xi goals. Naraw hekk xi jinju ieħor il-coach Edgar Di Gabriele jagħtih xi ċans. Chick li weġġa fl-aħħar konfront illi kellhom Sangley u li tilfu kontra Ormi. Dion Fafa l-qoddim. Huwa Andre Ġoku tajjar bil-cross, David Oliveira Souza, mbagħad ix-xott, għal darba tat-tnejn, għal darba oħra, xott u jilqa' l-goalkeeper Carmelo Caruana. Ix-xott kienet akwerina, jilqa' Carmelo Caruana, ripetizzjoni. Naraw kif propju kien provvidenzjali hemmhekk il-goalkeeper Carmelo Caruana li laqa' dak it-tentattiv.
jeħilsuwa ħafif propju it-tim ta' Sengri Athletic u David Oliveira Sosa momenta jepad Zabbar javvanza l-player Brazilian jidħol fil-kaxxa jaqbess player jibqa' jinsisti Sosa verament player perikolus dan il-player jikklerja kal anzi Nicolas Gauci throwin huwa għal Zabbar St. Patrick. Jenata. Nikkonfermaw ukoll li fis-47 minuta jenata l-karta safra Nicolas Gauci għal Sengleja. Huwa throw-in għal Sengleja li qed isibuha diffiċli ridu ngħidu li jagħmlu dak li normalment għamlu fl-ewwel partiti tagħhom fl-ewwel seba partiti forsi kienet ukoll ta' sorpriża li tilfu l-konfront kontra Ormi li tellifhom ovvjament tawki tlet punti huwa corner. Sengla li kif għedna għandhom konfront diffiċli ferm kontra Imġar United 15 oħra. Komplu Sengri, attenzjoni, balun jaħbat ma' naħa ta' barra tal-lasta. Jispiċċa ovvjament barra. Throwin għal Seng għal Zabbar, bħal riprofa jihdu Oliveira Sousa,
data la stadion Fava li s-sissa kifet mill-aħjar players fil-ground mux bissa skurja għolis da d-defenda biqlubija u ma zabbar permesta xallon Diakono javvanza Diakono ma l-linja l-eminija jkun Andrzej Kutajjar joħorġu Sengle provaw joħorġu Sengle għandabora Kutajjar jawandu l-player Borċ Attenzione hemmhekk għal deklazzjoni ġie mwaqqaf il-plejer David Oliveira Souza li jkun masses ferm id-difensuri ta' Senglea. Ballon il fuq. Zabbar permezz ta' Kyle Tanti. Jerġaw ikunu Senglea jirna xilom jakwistaw it-Trowin Trowin li jinata u karta safra oħra li se tiġi indirizzata għal-plejer ta' Zabbar plejer bin-numru 21 Francesco Guzman u din tfisser ukoll li kienet it-tieni karta safra li jingħat u allura Zabbar se jkollhom jilagħbu il-kumplament tat-tieni taqsima b'10 min-nies hekk kif Francesco Guzman jingħata it-tieni karta safra u dak ifisser karta ħamra diretta issa u allura jiġi imkeċċi. U allura naraw jekk propju ikun xem. Vantaġġ minn naħa ta' Senglea, u hekk qegħdin naraw il-fawl. Joħroġ Francesco Guzman li jiskuża ruħu mal-partitarji propju faċċata tiegħu. Ovvjament ukoll kommoss għall-fatt li ħajkollu jabbanduna il-ground u anki iħalli l-isħabu għal 33 minuta sħaħ. Baxra min-nies però sa dan it-tant sostituzzjoni li sesseħ favur Zabbar hekk kif Clayton Camilleri diħed jilab minn flok Kyle Tanti. Anzi, huwa kienet akwelina li ħireġ. Diħel Clayton Camilleri. Ovvjament issa l-coach Mark Miller jaf illi se jkun qed jilgħab iktar minn nofsija b'10 min-nies u jrid naturalment issa saħħa fid-difiża. N'antiċipa wkoll li David Oliveira Souza ser ikun il-plejer li iktar se javvanza kif se sseħħ ukoll sostituzzjoni għal Senglea Athletic. U diħed jilab il-plejer veteran Timothy Thomas. 37 sena dan il-plejer xamma l-gowl ukoll u ħareġ Christian Sammut. It-tieni sostituzzjoni li wettqu propju Senglea Athletic. Naraw jekk japprofittawx
jipprotestaw għal handsball hemmhekk il-plejers ta' Sengres da Slobodan Petrovic ħallilhom għaddej. Jiġi fawljat il-plejer ta' Sengrea Wayne Borch. U se tkun logħba diffiċli sal-sabbar minħabba li Sengrea se ikunu qegħdin jattakkaw fit-tentattiv li mhux biss iġibu l-iskor indaqs iż-danki ripetizzjoni. Hawnu l-fawl. Fawl għal Sengrea. Sejnata minn Kane Bonello. Kif għedda id-dħul ta' Timothy Thomas issaħħaħ l-attakk Sengrean. 59, 60 minuta propju issa. Nofsi għal tmim dan il-konfront. Jaddi il-ballun jispiċċa barra. Appunto l-ewwel tentattiv ikun proprju ta' Timothy Thomas. Ballun kemm barra mill-lasti divizi mill-goalkeeper Jonathan Grek. Ripetizzjoni. Araw kemm kien viċin hemmhekk Timothy Thomas. Fl-ewwel ballun illi mess, ballun kemm barra mill-lasti ta' Zabbar. Shallon Diakono. Ballon il fuq. Trowin għal Zabbar. David Oliveira Souza li propju jiġi mwaqqaf throw-in għal Zabbar jingħata minn Jean-Claude Guzman jgħaddi prova il-cross joħorġu Sengra permezz ta' De Gabriele mbagħad għal Deborah Souza lejn Diakono. Naraw jekk jipplika x-regola tal-vantaġġ ir-referi, hekk jagħmel Diakono veloċi dan il-plejer il-cross jiklerja xott ballun għoli. Xott kien ta' Andre Ġew Kutajjar. Tentattiv li spiċċa għoli. Dinja xandira esklusiva li ntukom ukoll milli jisibet National Amateur League gruppa loba partidissima bejn Zabbar San Petriku u Sengrea Athletic. 62 minuta l-ob. Sengrea bil-plejer iktar se jippruvaw jieħdu vantaġġ minn dan kollu. Huma propju l-istess Sengrea fil-possess tal-ballun. Wayne Borch. Cross ta' Borch. Attenzjoni u jiskurjaw Sengrea. Jiskurjaw Sengrea. U jiskurja il-plejer Timothy Thomas li jagħmel l-iskor wieħed b'wieħed. Għadu kemm daħal dan il-plejer. Jiskurja l-gowl ta' draw. Daqqa ta' ras. Jantiċipa lil kulħadd. U l-ballun jispiċċa fix-xibka u karta ħamra. Karta ħamra oħra għaż-Żabbar jitilfu. Ieħor Zabbar u karta safra oħra sa tattant. Naraw x'ġar eżatt. Jidher li Slobodan Petrovic se jkun qiegħed jikkonsulta mal l-assistant referee James Muscat.
Sa'tant għandna tliet sostituzzjonijiet minnaħa ta' Zabba, ta' Sangria. Naraw ukoll il-plejer li tkeċċa. Ir-referi ħareġ il-karta l-ħamra. Jidha li Dion Fava ser ikun il-plejer li tkeċċa. Għalkemm irridu naraw eżattament x'ġara. Tant ġraw affarijiet f'daqqa, l-iskor huwa dak ta' wieħed b'wieħed. Wieħed b'wieħed Timothy Thomas jiskurja għal Sangria Athletic u issa pratikament se nkunu qegħdin naraw logħba fejn Żabbar iridu jiddefendu. Skor huwa dak ta' wieħed b'wieħed. Jidha li però mill-informazzjoni wkoll li għandna huwa li ingħata l-karta safra x'Allon Diakono. Nagħtikom aktar informazzjoni fil-ħin li ġej e kif kollox ġara f'temp ta' ftit sekondi mal-gol ta' Sangria. Fil-fatt irridu ngħidu li Żabbar qegħdin jilagħbu xorta baxar plejers, ma allura ma kienx hemm kien hemm żball fil-karta, ir-referi ħareġ karta ħamra, però probabbilment trid jagħti karta safra. Fil-fatt huwa Jean-Claude Gallia jiġi muri il-karta safra bi żball ir-referi. Attenzjoni hemmhekk u jiskurjaw! Jiskurjaw it-tieni gow Sangria! Żball tal-goalkeeper u Sangria jiskurjaw u min jerġa' jiskurja? Timothy Thomas! Inkredibbli! F'temp ta' 3 minuti! L-iskor jinqalb totalment! Naraw ir-repetizzjoni ta' x'ġara! Pallun li jieħu angolatura partikolari. Timothy Thomas li jissorprendi lil goalkeeper. Pallun li dar, pallun li spiċċa fix-xibka u Sangria jirdoppjaw l-iskor. Sa'tkant karta safra fid-direzzjoni ta' wieħed mill-dirigenti ta' Sangria. Ovvjament issa wara dan il-gowl se nkun qegħdin naraw logħba kompletament differenti. Ngħidilkom ukoll li seħħew xi sostituzzjonijiet u karta safra oħra għal Żabbar.
kif jiġi ammonit il-plejer Nick Borch, inkredibbli dak li ġara f'temp ta' ftit minuti. Is-sostituzzjoni li għamel Edgar De Gabriele bil-dħul ta' Timothy Thomas bidlet kompletament il-partita. Vera li żabbara din jilabu bi plejer anqas iżda qegħdin naraw issa logħba differenti min-naħa ta' Sengleja. U ma sabbali seru jiġru wara r-riżultat. U jidelli kumment ieħor jiġi mur il-karta safra il-kowċ ta' Sengleja Edgar De Gabriele. Għandna sostituzzjoni doppja l-Żabbar. Ovvjament issa Mark Miller se jipprova jagħmel li jista. Kif qegħdin naraw? Plejer bin-numru 97. Teħilila peħed plejer bin-numru 97 Alejandro Brincat. Ħareġ Jean-Claude Gallia, però nikkonfermalkom dal-waqt ukoll is-sostituzzjonijiet kollha li saru. Ballun li jixteħed literalment barra mill-plejers ta' Sengleja 72 minuta l-op. Żabbar qegħdin jitilfu kontra Sengleja bl-iskor ta' wieħed xejn. Ta' tnejn b'wieħed anzi. Kienu hemm xejn minn fuq. Tkeċċilu il-plejer Francesco Guzman u minn hemm l'hemm daħal. Is-super sub Francesco Guzman. Anzi skużawni Timothy Thomas. Illi għal darba tnejn irna xinu jiskurja il-goals illi s-issa għet jikkaratterizzaw il-partita favur Sengleja. Throw-in għal Sengleja Athletics jenata minn Christian De Gabriele. Gabriele Bitrowin. Ta' għataras ta' rebi numru 23 Adrian Bonavia. Mark Miller literalment il-coach ta' Żabbar jgħat ukoll jipprotesta ma' referi xtaq xi ħaġa aħjar fis-sanzjoni tiegħu. Għal-mument propju meta
ġiskurjat it-tieni gowl ta' Sengleja, ir-referi biżball ħareġ il-karta ħamra u mhux is-safra u hemm inqala l-pandemonju. Fil-verità, il-plejer li ġie ammonit kien Jean-Claude Galia li deri protesta mal-assistant referee. Problema hemmhekk inqala l-pandemonju kollu għax u kellu joħroġ is-safra mhux il-ħamra. Mbagħad żabbar kun se jispiċċaw b'disa' plejers kieku ġara hekk. Sartant għandna dan il-fawl jingħata. Attenzjoni għal din l-azzjoni De Gabriele cross, prova jsib il-Thomas. Iżewġew ikunu Sengleja. Attenzjoni tnejn waħedhom jiskurja Thomas iżda il-senjalazzjoni ta' James Muscat, l-assistant referee. Huwa offside. Fawla Zabbar sejnata minn Nick Borċ. Nisabu fil-75 minuta, kwarta biss il-bot mill-bidu ta' din il- Kwarta ta' tam ovvjament għal Zabbar u karta safra din id-darba għal Andre Joe Kutajjar. Slobodan Petrovic illi u koll juri il-karta safra lil Andra Joe Kutajjar. Jekk kollox jibqa' kif kien hu. Proprju il-klassifika tal-kampjonat Iżibet gruppa issa tiġi xi ħaġa hekk. Sengle Athletic jitilgħu waħedhom fl-ewwel post ta' klassifika b'25 punt minn 10 lobiet. Zabbar 24 u allura punt taħtom però bloba inqas Zabbar imġar 22 u jidher li ser ikunu daw it-tlettimiet li ser ikunu qegħdin jissieltu għal promozzjoni għal Challenge League. Sartant hemm plejer mal-art għal Sengleja. Diversi protesti wkoll ma l-assistant referee. Jidher il-plejer li weġġa huwa Timothy Thomas. Awtur ta' żewġ gowls. Sebgħu 30 sena dan il-plejer li kellu karriera twila fil-futbol. Skorer prolifiku għadu hekk. Ix-xamma tal-gowl hija l-forte tiegħu. Dan nistgħu naraw anki b'dak illi qed jirnexxielu jagħmel. Attenzjoni għal dan ix-xutt. Jipprova Wayne Borċ għal Sengra ballu spiċċa qoli mill-lasti tal-goalkeeper Jonathan Grech.
il-sosten tal-żewġ settijiet ta' partitarji. 11 minuta minn tmiem din il-partita li verament qed nieħu gost nikkummenta. Jiġi iffawljat il-plejer ta' Żabbar, naraw referi Slobodan Petrovic jekk jħux xi isem ieħor. Jamonixi verbalment il-coach ta' Żabbar, Slobodan Petrovic, il-coach ta' Żabbar, Mark Miller. U jiġi mkeċċi wet bid-dirigenti ta' Żabbar. Ovvjament in-nervożiżmu ikun jatem, hemm logħba top of the table clash, xux hekk, jiġifieri hija xi ħaġa normali li jkun hemm dawn il-batti bekki. Hekk kif għaddej il-ħin 9 minuti minn tmiem din il-partita, Sengle qegħdin jirbħu. Lil Żabbar bl-iskor ta' 2-1. Taf tkun l-ewwel telfa ta' Żabbar wara sensila ta' 8 logħbiet konsekuttivi ta' rebħ. Attenzione a Timothy Thomas Johroč, Jonathan Greg. Pallone il fu. Jibqaw Sengle a permezz ta' Liam Gauci. Sa'tan nejdilkom illi xie sostituzzjoniet nisaru ftit tal-minuti ilu Alejandro Brincat u Adrian Bonavia daħlu jilabu minn flok Shallon Diakonu u Kenneth Aquilina. Daħlu jilabu kol Neil Grek minn flok Isaac Mikallef 83 minuta l-op. Rejruħor mal-ar ta' Sengleja. Ovvjament, xiftit jew wisq. Sengleja din jaraw il-minuti favorijhom u allura jippruvaw ukoll jirbħu il-minuti. Jekk kollox jibqa' kif inhu, huwa suċċess. Għal Sengleja fuq Żabbar li pratikament jiftaħ xi ftit il-kampjonat kieku Żabbar rebħu din il-partita, jew aħjar jekk Żabbar jirbħu din il-partita, id-distakk jikber. Però issa b'din is-sitwazzjoni kif qedtilkom
Sengre e kuno edhe një retorna u arrep, të morë u al-Hamsa u ashrim punt. Punt tahtom zabbale për atër e duje labu, loba tahtom. U e më kolim gjarë, sa Sengre e më soma e më gjarë, fiz batasht ta dicembru. Adrian Bonafia al Zabbar, Yadley Dion Fava, Dovid Oliveira Souza, Alejandro Brincat, Andre Kutajar, jibqa' javvanza miegħu għandu lil De Gabriele Cross, ballun ispiċċa barra, mill-lasti difiżi mill-goalkeeper Carmelo Caruana. Tant ftit tal-minuti ilu jiena tal-karta safra il-coach ta' Zabbar Mark Miller. Referi wissih verbalment xorta baqa' jipprotesta u taħis safra. Goal kick għal Sengre naturalment Carmelo Caruana joħodha bil-lajma. Jinsabu fil-vantaġġ Sengre. Jena tal-gow kik daqqa tara standre kutajjar, il-veloċita ta' Alejandro Brincat, miaw emu kol Souza, u sessant Nestor Silva, player u kol sostituti li daħal. Mal-art il-goalkeeper Carmelo Caruana jipprotestaw Zabbar għan numru ta' players li din jaqgħu mal-art għal Sengleja. U nassumi li ovvjament meta żewġ minuti, tliet minuti oħra. Immorru għat-tokki ta' 90 minuta, żgur mhux forsi se ikun hemm. Madwar 3-4 naħseb anke 5 minuti ta' ħin mod iżejjed. Intilef ħafna ħin f'din it-tieni taqsima bej players imweġġajn bejn. Ferħ, nħabba żewġ gowls ġew skurjati. Bejn karta l-ħamra li ngħatat. U minn hawn sellem lil dawk kollha li qegħdin issegwu din il-partita minn fuq il-mobile, laptop, television. Smart TV, għedin xandira live, 88 minuta l-op. Sengleja viċin illi jikzbu it-tmien rebħa staġjonali. Iżda fadal, huwa Adrian Bonafia Zabbar. Miegħu għandu l-plej bin-numru 17. Wayne Borch, throwing in Lienata, Alejandro Brincat, cross, ma jafdax il-player defensur ta' Sengleja. Corner al Zabbar, jaħd jitla san sitra l-goalkeeper Jonathan Grech, drovjament huwa rizultat tajjeb għal Zabbar jekk jakkwista widro. Għall-inqas jibqgħu mingħajr telfa, però naraw ser jiġri minn din azzjoni jingħata l-corner, xut kompletament għoli mill-laste ta' Carmelo Caruana, xut kien ta' Adrian Bonafia, ballun għoli mill-laste difiżi mill-goalkeeper Carmelo Caruana. 89 minuta dal-waqt insiru nafu kemm ser iħu l-ħin mod iżejjed. Il
struzzjonijiet tal-coach Mark Miller. Struzzjonijiet ukoll tal-coach Edgar De Gabriele ta' Senglea. Daqat ras ta' Timothy Thomas. Wet mill-aħjar players fil-ground, għalkemm dan biss 33 minuta però l-influenza tiegħu fuq ir-riżultat u fuq il-moral tat-tim kien wieħed tajjeb ferm. Pruvaw jilabu l-partita tipika tagħhom David Oliveira Souza u Andre Joukou ta' Help of the taqsima ma sabuhiex diffiċli minħabba li naturalment id-difiża Sengleana żammet sot wara l-ewwel gowl inizjali li qalgħu. Ir-reazzjoni kienet tajba però ovvjament determinanti kienet ukoll it-tkeċċija illi soflew żabbar kif Francesco Guzman jiġi mowri il-karta l-ħamra wara ż-żewġ karti sofor. Veloċità ta' Thomas li jipprova żda ma jirnexxilux. Saltant ma rajniex kemm ingħata ħin mod iżejjed. Hawnhekk ovvjament fejn għandu x'jaqsam li jiżibet National Amateur League m'għandniex il-lussu li jkun hemm fil-Premier fejn ikun hemm ir-raba' uffiċjal li juri l-tabella. L-art għal Sengrea. Design minuta skorruti. Ovvjament it-tamit ta' Żabbar iktar ma' jeddu il-sekondi iktar edini majnaw. Trowen li jingħata. Huwa dwell bejn żewġ timijiet ġeografikament viċin xulxin fin-naħa t'isfel ta' Malta. U allura anke l-akkaniment bejnithom tkun hemm ikun hemm. Żewġ timijiet li ppassjedu skwadri b'saħħithom iridu ngħidu. Corner al Sengrea. Cross. Taqat ras tal player bin numru 5 ta' Żabbar. Karl Magro. Throwin huwa al Sengrea. Goal kick għal Żabbar. Jingħata minn goalkeeper Jonathan Grech il-qudiem. Data ras ta' De Gabriele. Oħra ta' Dion Fava. Jagħmlu li jistgħu biex forsi għall-inqas iġibu l-iskor indaq Żabbar. Huwa David Oliveira Souza jiffawlja fawla l-Sengrea. Kol ovvjament ħin għalihom dan.
Repetizione Rainia. Romani Renata, David Oliveira Souza, foul al Zabar St. Patrick, goalkeeper Jonathan Greg li jerġa jitla, goalkeeper ta' Zabar, għal diversi snima dan it-team. Referi jajt l-timiti Tomas biex jizom il-distanza xiftit tal-batti bekki bej iż-żewġ pankini. Jenata il-fawl, pro jeda li se jkollu jerġa' jenata. Emozzjoni tal-aħħar ta' din il-partita, l-fawl għal-Zabbar, id-90 minuta kif qedna skorrew mhux ħażin. Il-daqqa ta' nisprova l-goalkeeper, imbagħad ikun Andre Ġoku tajjar, fawl ieħor għal-Zabbar. Fawl impożizzjoni ideali. Hemmu il-fawl. Grazzi wkoll għar-repetizzjoni ta' Filip Gatz minn Xandira Life. Naraw ser jiġri minn dan il-free kick. Il-naħa tal-lemin tagħna fejn qegħdin inxandru din il-partita. Il-partitarji ta' Zabbar fuq ix-xwiek. Jaraw biex forsi għall-inqas jieħdu dro minn din il-partita. Fawli li se jingħata minn Nick Borç. Barriera mamula minn erba' players ta' Senglea. Bil-goalkeeper b'kollox litteralment, jew issa jew xejn għaż-Zabbar. Nick Borç bil-free kick jilqa' Carmelo Caruana. U tispiċċa l-partita, Senglea jirbħu lil-Zabbar St. Patrick bl-iskor ta' 2-1. Nerġa' nfakkarkom il-sekwenza tal-gowls. Fi 23 minuta kien Dion Fava li poġġa lil-Zabbar fil-vantaġġ. Fi t-tieni taqsima jiġi mkeċċi Francesco Guzman u minn hemm l'hemm Zabbar ikkrollaw speċjalment meta il- coach ta' Senglea Edgar De Gabriele daħħal lil Timothy Thomas. Il-per ta' 37 sena l-Skurja u ġab l-skor indaqs għal 1-1, 2-1 l-skor, gowl minn pożizzjoni impossibbli. Jagħmel l-skor 2-1, skor finali ta' din il-partita biex bekk tintem din il-partita dan il-mod. Grazzi tal-lokom tumana, eżis segwaċi tal-paġna Xandira Life. Inħallikom taraw ukoll l-aqwa momenti ta' din il-partita. Komplement tal-lejla tajba li kulħadd.